Ella. Dan kollu dal-waqt li rajtum ovvjament. Kulħadd ikollu rezoluzzjoni. Issa femmina temmenu ma temminx fihom min jgħidlek nagħmilha l-għada. Għandek inti ħassaqsi lilhom u ma nafx. Għandi għandi naħseb jiena. Rezoluzzjoni tal-ewwel tas-sena illi nuħu l-affarijiet iktar bil-kalma u bil-mod. Naħseb. Waħda mir-rezoluzzjoni tiegħi kollha f'mex nagħmel xi kultant iktar hekk. Tajjeb hekk inti? Insib iktar ħina lija. Ejja, dik ukoll, vera. Hekk hekk naħseb. Vera, vera, importanti. Mela, nibdew minn Leander, rezoluzzjoni? Naħseb ir-rezoluzzjoni tiegħi li ninfoq inqas. Iva. Fiex tonfoq iktar? Fuq żiemel aktar. Fuq żiemel. U expensive na affer ta' żiemel. Il-paga tisparixxiet. Piu! Delizzju, poi. Eżatt. Inti. Jiena dejjem nixi planner, nuzaħ l-ewwel ġimgħa, mbagħad jisparixxi għal dejjem, so nixtieq li actually minn Jannar sa Diċembru nimla l-karti tal-planner. Pros. Ti pjan iktar, Matthew? Nqassam il-ħin aħjar kont se ngħid. Għax tant kemm ikolli affarijiet li xi kultant ngħid ħanagħmel xi ħaġa imma mbagħad nispiċċa ma nagħmilix u mbagħad tibqa' tiġġedded u nixtieq nibqa' fuqhom u nagħmilhom. Tajjeb. Nawgurawlkom. Xogħol? Jiena twofold ir-riżoluzzjonijiet tiegħi. Waħda minnhom hija li wara xahar snin nipprioritizza l-band minn fuq kollox nixtieq li persan iż-żewġ sena dieħla nipprioritizza lill-mara tubi tiegħi is-sena dieħla u parti hekk lanqat iktar ħin ma' familti għax wara dis-sena li bil-kem għettilhom hello kważi, għazin li kważi nepotijiet nsewwiċċi ma tajrawni dak minnu. U allura isni dis-sena nixtieq li I make it about my family and my fiance more than anything else. Ovvjament. Ma tarax. Wella kif xogħol kollu ma tarax. Le, ma xogħol kompli dejjem imma li nkun iktar mindful biex neħli nqasħin fuq affarijiet stupidi u nqattaħhom iktar ma' familja. Jiena staċ 2024 id-deċidejt li ħan irfina ċertu skills fil-mużika wkoll. Imma bħal eżempju qatt ma ħadt lezzjoni tal-gitarra bis-serjetà l-għur ħana melek, etnu ċertu lezzjoni tal-vuċi bis-serjetà. Nixtieq nirfin affarijiet li f'moħħi dejjem kienu jisom naqsu l-konfidenza għax qatt ma ħassejt li għandi biżejjed skill set allura qed nipprova nirfina fuqhom. Process. Inti. Deep. Ew, q deep news. Il-fatt dak jara ħafna ħodba tal-filosofija ta' tosta tempi tiegħu. Le, bażikament naħseb kull sena dejjem tkun l-istess riżoluzzjoni u nħobb dejjem nkompli naħdem fuq, ma bażikament biex egħen iktar ninvesti fija nnifsi u simili ħafna għal Dave. Bażikament eħe ma dakku l-investi iktar fija nnifsi, tipo l-ħin prioritizza iktar għal affarijiet li nħobb jiena milli affarijiet oħra. Dik importanti dejjem xi kultant li nfuqsa nitfawna ġejm imma tagħmel priorità. Forsi komek ftit emozjonati meta propju ta' nofs il-lejl. Tiġri ħafna di. Jew. Min jibki meta jdoq nofs il-lejl? Ma nibkix. Le. Dejjem naħseb stajt niċċelebra ħjar. Jiena nħossu naqra underwhelming il-ħaġa. Nara jisna nagħmlu ħafna ħaġa fuq is-sena l-ġdida. Fil-verità kull m'hemm siha differenza, ġifieri ma nbidel xejn. You know, it's just a mental mindset. Ma min jaf seġġib maħħa 20-20. Tista titkellem fuq 5 snin, 10 snin, 10 snin, ukoll. Tif kif decade, century, sa titkellem fuq kwalinkwa time frame, sena. U inti, Christian Harding, għandek xi rezoluzzjoni? Jiena kull sena nagħmel il-rezoluzzjoni. Rezoluzzjoni. Il-problema hija li qatt ma segwija. Hija? Jekk nien ngħid ħanagħmel hekk, irid jinqala xi ħaġa biex ma jsirx hekk. Ej, jinti ħatkun sena speċjali wkoll għalik 2024. Le, ħatkun wkoll. Għandek ħafna affarijiet. Ħafna proġetti wkoll ġejjin għalhekk iktar ma qed ngħid rezoluzzjoni biex jiena jkoll iktar ħin għalija ma se tiġri qatt. Jiġri għal xejn ngħid nixtieq il-ħin għalija u dik ir-reżoluzzjoni tiegħi nixtieq naqra ħin għalija. Imma mhux se jkun. X'inhu ħin għalija? Din nagħmel il-hobbies li kont nagħmel qabel. X'inhu għal jekk huwa diving. Tifhem? Kont imur diving kuljum qabel. Ma nistax. Tifhem għandi ħafna affarijiet għaddej. Għandi ħafna hobbies tajthom. Let's go. Ħażin. Ħażin. Imma insomma, tiltaqa' magħna. Mux hobby ieħor dak. Għamilt hobby ieħor. Tal hobby ġi. Mux wara. Għamilt hobby ieħor. Ħa kullu ma kom dal-waqt aktar lop u ovvjament għandna aktar intervisti tinsew xil-lol. Dan kollu dal-waqt. Imma jidli tfala lihom x'mod tinsaqsih.